L-isfida tal-prezzijiet tal-mediċini għal-kanċer se tkun indirizzata fil-Presidenza Maltija. Fil-fatt, f'Mejju se jsiru laqgħat bejn il-Ministri għas-Saħħa tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea u l-kapi eżekuttivi mis-settur tal-farmaceutika. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn meta indirizza 250 persuna mill-qasam mediku li attendew għal-Konferenza Internazzjonali dwar il-kanċer. Fearn qal li l-għanu li jkun hemm qbil fuq sistema iktar trasparenti u ġusta, xi ħaġa illi intlaqet sew. Dan kien hemm rispons tajjeb ħafna, diġà għandna kemm min-naħa tal-farmaceutika, ġifieri diġà CEOs u laqdiet tal-farmaceutika qablu li jintaw magħna, kif ukoll minn membri stati l-oħra li flimkien irridu naħdmu biex ikollna prezzijiet aħjar għall-pazjenti tagħna. Dwar Mart rari, Chris Fearn qal li wara l-qbil mal-Kummissjoni Ewropea f'Marzu illi ġej se jitħabbar AFAS, il-European Reference Network, li permezz tiegħu ċittadini minn pajjiżi żgħar Ewropej ikollhom aċċess aħjar għall-kura. Aħna nafu wkoll li fejn jidħol Mart rari, pajjiżi żgħar u reġuni wkoll ma jistax ikollhom expertise f'kollox. Però madwar l-Ewropa ssib minn ikun hemm. Allura f'Marzu li ġej, ix-xahar li ġej nkunu qegħdin nillanċjaw network ta' ċentri speċjalizzati mal-Ewropa kollha biex pazjenti minn reġuni żgħar u pajjiżi żgħar ikollhom aċċess għal dat tip ta' kura. Fearn temm jgħid li fil-waqt li kull stat membru għandu nefqa sostanzjali fuq il-kura, hemm bżonn li tiżdied in-nefqa fuq il-prevenzjoni. Intant il-konferenza servit biex il-professjonisti fil-qasam mediku faslu linji gwida li jgħinu lill-gvernijiet jindirizzaw aħjar l-isfida tal-marda tal-kanċer. Fost oħrajn billi tingħata iżjed għajnuna meta pazjent ikun temm il-kura u jerġa' jmur lura fil-komunità u li jissaħħa l-screening tal-kanċer. Proposti li se jgħinu l-Unjoni Ewropea ikollha bażi biex tfassal pjan li jikkontrolla aħjar marda illi taffettwa lil bosta familji.